Il-kuntrattur Farrugia, direttur tal-kumpanija J&G Contractors li qed jiġi mixli l-kaġuna b'mod volontarju ġrieħ gravi fuq ħaddiem barrani jingħata libertà proviżorja. Il-każ huwa dak tal-immigrant li ħalla midruf f'nofs ta' triq wara li waqa' żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni fil-Mellieħa. Kien ħabta tal-10 ta' filgħaxija meta ngħata d-digriet mill-Maġistrat Farrugia wara maratona ta' 8 sigħat. Wara li nstemaw ix-xhieda, il-qorti laqet it-talba tat-tivisa taħt diversi kundizzjonijiet. Farrugia jrid jagħmel tajjeb għall-ħelsien tiegħu b'depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. Irid ikun id-dar sa nofs il-lejl u ma joħroġ qabel 5 ta' filgħodu. Il-kuntrattur irrid jiffirma tliet darbiet fil-ġimgħa fl-assa ta' ħażebbuġ. It-talba l-pleġġ kellu oġġezzjoni qawwija tal-prosekuzzjoni peress li qalet li baqa' xi xhieda ta' nazzjonalità barranija li meta seħħ l-inċident ħarbu minn fuq il-post u għadhom ma ġewx intraċċati.